Matul dawn l-aħħar snin ma sar kważi l-ebda investiment fis-settur tas-saħħa f'dak li għandu x'jaqsam mal-infrastruttura. Fil-saħħa ma tantx sar investiment fil-infrastruttura. Biex ma ngħidx ma sar xejn, f'10 snin ma sar xejn. Anzi li sar il-flus li tefgħu inniżlu f'birtaqieħ u għalla fejn marru. F'intervisti li saritlu waqt il-programm NetLive, il-President tal-MAM Martin Balzan għamilha ċara li suppost kellu jkun hemm pjanar u investiment fl-infrastruttura propju minħabba iż-żieda fil-popolazzjoni. Pjan illi fil-verità qatt ma sar. Seta kien hemm, mhux seta kien hemm, missu kien hemm investiment fl-infrastruttura li l-popolazzjoni tikber u magħha tikber l-infrastruttura, ġifieri l-wisa fl-isptar ibda mill-emerġenza. L-emerġenza ġieli qed iħallu n-nies barra għax ma hemmx spazj għan-numru ta' pazjenti fl-emerġenza tantu kbir għax ikun hemm biżżejjed post ġol emerġenza. It-tabib Balzan qal li normalment Mater Dei dejjem ikun ippakjat fejn saħansitra qed jintużaw swali li mhux suppost għandhom din il-funzjoni. Allura f'dan iż-żmien tas-sena meta jiksaħ it-temp ikun hemm iktar pazjenti li jkollhom bżonn jiddaħħlu l-isptar minħabba problemi respiratorji. Jekk l-isptar mimli is-sena kollha meta għall-argument fir-rebbija ma jkollniex kesħa, ma jkollniex mart ġammimli numru ta' swali li huma makeshift, ġifieri ta' malajr mhux suppost swali. Għaseb wara meta jkollna il-pik li żjed numri. Ġifieri bħalissa Mater Dei qed ibbati minn numri l-kbar li il-management tal-isptar qed jara fejn jiddeffisom li ħafna minnhom ġieli mhumiex postijiet li suppost huma swali. Huwa qal li l-flus li suppost intużaw minn Vitis u Stewart biex isir investiment f'dan is-settur baqgħu qatt ma ntużaw għal dan l-iskop. Il-flus li suppost saru biex isiru tkabbir, at least Gering Grek u St. Luke's, da hemmhekk kien hemm il-pjan li jieħdu ħafna iżjed anzjani meta jimirdu hekk dak baqa' ma sarx. Ħarġu 500 miljun u ma tela xejn. Qed tifhimni, jiġifieri overall infrastruttura qed tifhimni m'hemm xejn juri. Marija Frankaranza, Għanet News.